kemm jinkburija li l-Partit Laburista. Jasmine Hamilton ta' 32 sena qasmet l-esperjenza tagħha u tkellmet dwar l-inizjattivi mill-gvern biex jgħin il-familji Maltin u Għawċin. Fid-diskors tagħha fl-eluq tal-Konferenza Ġenerali Straordinarja tal-Partit Laburista, Jasmine qalet li sa minn età żgħira kienet toħlom li ssirhom u li xi darba jkollha l-familja tagħha. Iżda sakemm seħħ dan kellha taffaċċja diversi diffikultajiet, inkluż korrimenti. Minkejja dan ir-rieda u l-insistenza tagħha biex issirhom ħeġġewha tirrikorri għat-trattament mediku professjonali. Ifaħret il-miżura mħabbra fl-aħħar jiem mill-gvern dik tal-miscarriage leave fejn qed jiġi propost li l-mara li tkun għadha kemm tilfet it-tarbija fil-ġuf tagħha tiġi intitolata għal-leave li jgħinha tirkupra fiżikament u mentalment. Meta smajt li l-gvern ħass il-bżonn li jindirizza din il-weġa li għaddu minna n-nisa bħali u wara fil-bżonn li jiġi introdott il-miscarriage leave, ħadd gost li hawn min qed jagħti widen u sema l-karba ta' dawk l-ommijiet u l-missirijiet li jkollhom bżonn ftit jiem biex jirkupraw. Qed fl-aħħar nisa bħali mhux se jibqgħu jħossuhom waħedhom f'ċirkustanzi bħal dawn. Gvern Laburista qed ikun sensittiv għal min jeħtieġ għajnuna, appoġġ u ħin xieraq sakemm tittaffa l-weġa. Jitkellmet ukoll fuq miżura oħra tal-gvern, dik li ħabbar il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bella din il-ġimgħa. Jiġifieri li fil-jiem li ġejjin se tiftaħ taqsima ġdida tal-maternità fl-isptar Mater Dei. Dan il-gvern ma waqafx hemm. Qed jara fl-uġieħ tal-mara li wara l-korriment fit-tqala ma tibqax taqsam il-kamra fl-isptar ma' mara li qed tistenna biex twellet jew kellha li saret omm. Ħadd gost nisma' bil-word speċjali għan-nisa li jgħaddu mill-korrimenti. Bekk il-mara se tkun tista' tirkupra b'inqas uġieħ u għafsa ta' qalb. Sa dan it-tant fakret fil-ħemel ta' miżuri li benefikaw minnhom għexieren ta' familji Maltin fl-aħħar 12 sena, grazzi għal politika għaqlija u sensittiva ta' Gvern Laburista. Kelliema oħra fil-Konferenza Ġenerali Straordinarja tal-Partit Laburista kienet Liza Kassar-Xo, imprenditriċi u lecturer fl-Università. Waqt li tenniet kemm importanti li jissokta l-appoġġ lil Partit Laburista fil-Gvern għax dejjem indirizza l-problemi soċjali, Kassar-Xo saħqet dwar l-importanza tal-prinċipji soċjalisti u li l-partit jibqa' jiġġedded minn żmien għal żmien. Ringrazzjat lill-Prim Ministru Roberta Bella li qed iwettaq biċ-ċar tali prinċipji għal ġid tas-soċjetà. Roberta Bella, il-mexxej li kompla jtina partit b'saħħtu, pajjiż b'saħħtu fil-mument tal-provi u li għamilna kburin li aħna soċjalisti demokratiċi b'qalbna tħabba tal-kulħadd.